Il-Fondazzjoni Richmond għandha rwol importanti fis-soċjetà hekk kif qed tgħin lin-nies jintegraw ma' nies oħra. Dan intqal minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Biela waqt żjara ġewwa l-Fondazzjoni Richmond flimkien mal-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon waqt żjara li għamlu sabiex jitfakkar il-Jum Dinji tas-Saħħa Mentali. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Biela faħret is-sehem strumentali ta' din il-fondazzjoni kif ukoll tal-Ministeru tal-Familja li jissiġilla ftehimiet soċjali ta' fondazzjonijiet bħal Richmond sabiex ikun jista' jingħata l-aqwa servizz. Tajjem awareness fuq il-bżonn li nieħdu ħsieb saħħitna mentalment biex il-bniedem biex l-individwu jkun jista' jiffunzjona 100% fis-soċjetà biex ikun jista' jintegra, biex ikun jista' jagħti l-massimu tiegħu u jkun jista' jaħdem, jkun jista' jgħix fil-komunità u jkollu esperjenzi soċjali man-nies ta' madwaru. Il-Ministru Michael Falzon qal kif l-għan ewlieni tal-Gvern huwa li jagħti appoġġ lil kull min għaddej minn xi forma ta' sfida soċjali. Il-Fondazzjoni Richmond tagħti bosta servizzi lil diversi nies fosthom lil Margaret Patch li kienet tgħix Villa Chelsea u llum qed tgħix ħajja indipendenti bis-saħħa tal-għajnuna ta' din il-fondazzjoni. U konna nagħmlu affarijiet u hekk insajru, innatfu u hekk u kienu jħorġuna wkoll. Insomma, kont tal-qalbi ħafna sakemm tibuli il-flet. Patch bagħtet messaġġ ta' kuraġġ li kull min għaddej minn żmien diffiċli. Jagħmlu l-kuraġġ, jiena kelli depression, ma fiqti minna, jagħmlu l-kuraġġ u dak ngħidilhom biex jieħdu ħsieb.